3:15 ta' wara nofsinhar, fil-ġurnata ta' Tnejn, eluf ta' Amerikani esperjenzaw dalma totali u dan mhux għax inqata' d-dawl, iżda minħabba il-fenomenu rari tal-Eklissi Totali. Mill-kosta tal-Punent għal kosta tal-Lvant il-vjaġġ ta' dlamijiet ħa madwar 9 minuta u kull stat individwali fl-Amerika seta' jesperjenza bejn wieħed u ieħor 2 minuti ta' dlam f'nofs il-jum. Il-fotografu tal-astronomija Malti Leonard Ellul Mercer spjega kif dan il-fenomenu tantu rari li jseħħ darba kull numru ta' snin u jseħħ meta l-qamar jiġi quddiem ix-xemx u jwaqqaf ix-xemx milli tidher biex jikkawża dak l-effett li nsejħulu eklissi solari. Meta il-qamar, ċerment il-qamar ġdid, jiġi quddiem bejn id-dinja u x-xemx, jarmi d-del tiegħu. Issa b'kombinazzjoni jew ma nafxiex, insomma, ġifieri jista' jkun kombinazzjoni, id-diametru tal-qamar jatti x-xemx perfetta, jattiha totalment. U dak huwa meta jiġri dan huwa ngħidulu total eclipse. Meta il-qamar ma jattix ix-xemx kollha, dak ngħidula partial eclipse li hawn Malta ġieli jiġru dawn. Ellul Mercer spjega kif f'eklissi solari xorta jgħaddu xi raġġi u għaldaqstant huwa importanti li jintlibes nuċċali protettiv. Meta il-qamar jiġi literalment quddiem ix-xemx u jattiha, kull ma tara l-atmosfera tax-xemx li hija jgħidula l-korona. Dija fenomenali, tifhem? U meta tibda tiċċaqlaq u mbagħad hemm jgħidulu id-diamond ring effect li jidher isu ċurkett bid-diamant fuq jibrilla. Issa, ħaġa importanti, qatt m'għandek tħares dirett lejn l-eklissi, għax qed ngħidlek f'10 sekondi u tagħmel ħajtek. Dan il-fenomenu ġibet numru sostanzjali ta' nies minn madwar id-dinja, apparti li ħafna oħrajn kienu preżenti virtwalment permezz tal-midja soċjali. Għal-fenomenu li jdum biss ftit minuti u stmat li miljuni ta' nies kienu preżenti jaraw bajnejhom dan il-fenomenu jseħħ. Trid tkun hemm biex tara. Jiena rajt ħafna film u videos ta' da. U minn mar hemmhekk u rah għalli għastemmen x'qed tara, tantu fenomenu, momenti fenomenali li tajt it's worth it. Sfortunatament, stqarr Ellul Mercer, il-fenomenu tal-eklissi totali fil-kontinent Ewropew u ta' darba f'100 qamar. Iżda eklissi solari parzjali iseħħu ħafna iktar spiss u nistgħu naraw waħda fis-snin li ġejjin. Sa dan it-tant kienu bosta lilsna ħżiena li sostnew li għandna noqogħdu b'sebgħinejn biex ma jiġrilniex bħal President Amerikan Donald Trump li fettillu jħares dirett lejn l-eklissi mingħajr in-nuċċali protettiv.